Stħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li matul is-sena li għaddiet il-gażini tal-banda f'Malta u Għawdex kellhom aktar minn 28,000 membru li jinkludi bandisti, allievi, membri fil-kumitati u membri ordinarji. Iċ-ċifri juru li fuq perjodu ta' 4 snin bejn l-2014 u l-2017, il-membri msieħba fil-gażini tal-banda irreġistraw tnaqqis żgħir ta' 162. Fl-istess żmien il-gażini tal-banet baqgħu 90. Iċ-ċifri juru li 3524 kienu bandisti residenti jew allievi. Ma dawn kien hemm kważi 1100 membru tal-kumitat u ma 23,000 membru ordinarju. Iċ-ċifri juru wkoll li waqt li kien hemm żieda minima fil-bandisti illi telgħu għal aktar minn 2200 kien hemm tnaqqis ta' aktar minn 400 alliev. Il-membri tal-kumitati żdiedu wkoll b'mod marġinali u laħqu kważi l-1100 waqt li l-membri ordinarji żdiedu minn kważi 22,400 għal 22,700. Iċ-ċifri juru wkoll li waqt li l-gażini għadhom iddominati mill-irġiel, aktar minn kwart tal-membri tal-gażini tal-banda kienu nisa, tant li kienet irreġistrata żieda ta' kważi 700 mara. Matul is-sena li għaddiet il-banet għamlu aktar minn 1200 marċ u programmi mużikali li terz minnhom saru f'lokalità differenti minn fejn huma bbażati. Minkejja tnaqqis marġinali fis-soċji, il-wirjiet mużikali tal-banet żdiedu b'aktar minn 7%. Dwar il-qasam finanzjarju jirriżulta li n-nefqa tal-gażini tal-banet żdiedet b'aktar minn 18% għal 4 miljun euro, waqt li tħul żdied bi kważi 38% għal aktar minn 5 miljun euro.